Tul l-aħħar ġimgħa kważi 6,000 persuna għamlu użu mit-trasport pubbliku bil-baħar permezz tal-lanċa mill-belt tal-Bormla jew lura. Dan wara li tlesta x-xogħol fuq il-Malta Bormla b'investiment ta' madwar 2 miljun euro. Krutawan News żar dan it-terminal li huwa iddisinjat biex jieħu medja ta' 30 vjaġġ kuljum u huwa l-ħolq ewlenija bejn iż-żoni tal-belt Valletta u 3 bliet u ta' Sliema. Hemmhekk tkellimna mal-Periġenis Borġ, il-kap tat-taqsima marittima fih dan Infrastructure Malta, fejn sostniet li lan wara dan ix-xogħol fuq dan it-terminal huwa li jinċentiva aktar l-użu ta' trasport bil-baħar biex inaqqas il-konġestjoni ta' traffiku fuq l-art. Dan fil-waqt li jipprovdi konnettività aħjar għal passiġġieri u turisti. Hawnhekk għandna sistema ta' ranep illi jaħdmu bil-hydraulic. L-iskop huwa illi skont kemm ikun qoli l-baħar jiġu regolati il-livell tal-taqlib tar-rampa biex jekk ikollok anke persuni b'diżabilità forsi b'xi wheelchair u hekk tkun iktar faċli għalihom biex jitilgħu fuq id-dajsa. Ix-xogħol fuq dan is-sit ġdid kien jinkludi aġġornament tal-infrastruttura ta' trasport u l-faċilitajiet fis-siti eżistenti tal-inżul tad-dajjes f'Bormla. Fil-fatt iż-żona mtejba tal-inżul tad-dajjes f'Bormla ittejjeb il-konvenjenza u l-affidibilità tan-navigazzjoni tal-ilma. Tkellimna wkoll mal-Kaptan Fritz Camilleri li huwa Deputy Harbour Master fih dan id-Direttorat tal-Portijiet tat Transport Malta li sostna l-importanza ta' dan is-servizz. Il-konnettività fil-portijiet ta' Malta, speċjalment il-port il-kbir u l-port ta' Marsa Mxett, huma possibilità oħrajn biex in-nies ikun jistgħu jużaw dat trasport multimodali biex hekk intejbu s-servizz u kemm jista' jkun infirxu dak il-piż li hemm fuq it-toroq ta' Malta. Intant One News taħarsa wkoll lejn iċ-ċifri brabta ma' dan il-mezz ta' trasport u l-popolarità tiegħu tul is-snin minn mindu tnieda fl-2012. L-aktar vjaġġ popolari kien dak ta' bejn il-belt u ta' Sliema. Fil-fatt fil-waqt li fl-2012 użawh biss kważi 63,500 passiġġier, fl-2018 in-numru tela għal kważi 980,000 passiġġier. Minkejja li dawn iċ-ċifri battew mhux ħażin minħabba l-effetti tal-pandemija, is-sena l-oħra ġie notat irkupru qawwi fl-użu ta' din ir-rotta e kif użawha kważi 690,000 passiġġier. Intant ir-rotta li twassal mill-belt tal-Bormla minn ftit aktar minn 3,000 passiġġier li użawha fl-2012, fl-2019 din użawha aktar minn 570,000 passiġġier. Bl-istess mod bħal rotta ta' bejn il-belt u ta' Sliema hawn ukoll ġie reġistrat tnaqqis fl-użu fis-snin tal-pandemija, madankollu s-sena li għaddiet din użawha aktar minn 420,000 persuna. B'kollox minn mindu tnieda dan is-servizz ta' trasport għamlu użu minnu aktar minn 9,600,000 passiġġier.